Il-fera żgħażagħ Laburisti għaddejjin bl-aħħar preparamenti għall-attività Pitch It to the Minister li se ssir is-sibt li ġej f'Taqali. L-attività se tagħti vuċi liż-żgħażagħ ħaddiema imprenditturi u oħrajn minn diversi oqsma biex jipparteċipaw fi proċess politiku bilan li tinħoloq pjattaforma b'saħħitha u diretta bejn iż-żgħażagħ u ministri attwali tal-Gvern. Dawk li se jkunu qed jipparteċipaw fid-diskussjoni se jkollhom l-opportunità jażlu tema li jixtiequ jiddiskutu ma' 10 ministri li se jkunu preżenti. Dawn huma Clifton Grima, Mirjam Dalli, Silvio Xkembri, Owen Bonnici, Chris Bonnet, Rodrik Galdes, Giulia Farrugia, Jonathan Attard, Anton Refalo u Stefan Zrinzot Soppardi. Il-pubbliku hu mistieden jaqsam l-idejat tiegħu u jiddiskuti l-mod kif il-Gvern jista' jgħin biex dak is-suġġerit jiġi implementat. One News talab lill-President taż-żgħażagħ Laburisti Miguel Labela fiex se tikkonsisti din l-attività. Din hija opportunità għal kulħadd, kull min għandu xi jgħid, kull min għandu xi idea biex jersaq il-qudiem il-Partit Laburista, iż-żgħażagħ Laburisti dejjem kienu d-dar naturali ta' dawk kollha li għandhom xi idea għall-futur. Jiġifieri s-sibt li ġej huwa ċ-ċans. Ħanġibu flimkien 10 ministri jvarjaw mill-ambjent għall-edukazzjoni, l-isport, l-ekonomija u kulħadd għandu l-opportunità jekk hux NGO, jekk hux membru tal-fera tagħna, jekk hux individwu li jiġi u jitkellem fuq dak li jixtieq. Qabel appella biex kulħadd ikun parti minn din l-esperjenza u għal dawk li jixtiequ aktar informazzjoni fuq Pitch It to the Minister jistgħu jżuru l-mezzi soċjali u permezz ta' link jażlu lill-Ministru li jixtiequ jistaqsu.